Fil-waqt li d-diskors tal-budget ma jsemmi imkien lill-Steward Healthcare, waħda mill-akbar nefqiet tal-Ministeru ta' Chris Fearn hija ta' 33 miljun u nofs euro li mhix sejra f'mediċini jew apparati jew f'servizzi speċjalizzati. Din in-nefqa s-sena d-dieħla sejra għand Steward. Il-kumpanija li ħadet f'idea it-tliet sptarijiet Maltin wara tluq Mr. Hughes ta' Vitals biex tagħmel dak li kellu suppost ikun investiment kbir għal Maltin. Meta provajna nistaqsu l-Ministru tal-Finanzi dwar dan l-iskandlu l-ġdid, irreferina għalant il-Ministru Fearn. Net News għalhekk ipprova jistaqsi lid-deputat mexxej tal-Partit Laburista dwar x'qed jiġri eżatt ma' Steward. Il-poplu qed joħroġ mit-taxxi tal-poplu qed joħorġu ħafna flejjes. Il-kuntratt ta' Vitals ma konniex rajnieh, il-kontratt ta' Steward ma rajnex lanqas. Wiġbek għal xejn tagħmilhom. Kun ġej ta' xejn inti. Mela ħan wiġbek jekk ikollok paċenzja nwiġbek bil-kwiet m'għandniex ħaġla. L-ebda tweġiba anke meta bqajna nippressaw. Kburin li qegħdin inżidu s-servizzi għall-Maltin. L-ewċin ġifieri huma kuntenti bħalissa bis-servizzi. Iva, l-ewċin qegħdin inżidu s-servizzi ta' saħħa tagħhom. Hemm ħafna servizzi illi jingħataw għall-ewċin f'Malta u hemm servizzi illi jingħataw għall-Maltin ġewwa għawdex. Ġifieri ħana llum iva għandna daw is-sparijiet illi jaqdu tiġi ta' kulħadd. Konċessjonijiet Steward ħajbqgħu jżdiedu. Bqajna bla ebda spjegazzjoni. Kif bqajna bla spjegazzjoni wkoll dwar dak li qed jgħidu t-tobba li fl-aħħar jim żvelaw kif Steward kellha l-pjan li titlaq minn Malta u bħal Vitals tħalli lill-gvern lampa stampa. Fil-fatt waqt li Joseph Muscat kien qed jagħmel ir-replika tiegħu għad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-budget, is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija l-Mam kien qed idoqq il-qampina tal-allarm f'intervista fuq Net Television. It-tabib Martin Balzan qal li Steward mhux biss kienu għeddew li jtilqu minn pajjiżna iżda rridu aktar flus. L-Steward uffiċjal tagħhom laqgħax it-tobba. U qalhom aħna jekk il-gvern mhux aħna m'aħniex profitabil, jekk il-gvern mhux se jtina iżjed flus, aħna se nitilqu. Jekk intom tħarsu li l-baġit u tħarsu b'ċertu reqqa, se taraw li l-flus li se jingħataw l-Steward is-sena d-dieħla se jżdiedu b'10 miljuni. U se jiżdiedu b'10 miljuni oħra is-sena ta' wara. Skont l-estimi tal-gvern il-konċessjoni lil Vitals lura fl-2017 kienet ta' 16 miljun u nofs euro. Konċessjoni li baqgħet tikber u li fl-2020 din se tkun ta' aktar minn 49 miljun euro għal Steward. Minkejja li l-poplu qed iħallas għal dan minn butu, l-Ministru tal-Finanzi u lanqas dak tas-saħħa ma ġobhom jispjegawx qed isir minn dawn il-miljuni kollha.